Il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo ser ikun qed iqassam €2,500 lill-Kumitati Sezzjonali kollha tal-Partit Nazzjonalista. Żvelaw dan is-sorsi ta' One News hekk kif għaddewna messaġġi mibgħuta mill-Viċi Kap innifsu lill-Kumitati Sezzjonali fuq WhatsApp. Messaġġi li kkonfermhom ukoll it-tnejn filgħaxija Arrigo stess fuq programm fuq il-midja tal-Partit Nazzjonalista. Skont Arrigo l-Kumitati Sezzjonali ser jingħataw dawn il-flus sabiex isir xogħol ta' tisbieħ fuq il-każini kollha. Arrigo qal li raġuni wara din lotja ġeneruża hija li l-każini tal-Partit Nazzjonalista għandhom ikollhom libsa ġdida għal birthday party tal-partit e kif daqt jagħlaq il-140 sena mitwaqqif tiegħu. Iva nistgħu nagħmlu xi ħaġa, għandna ftit idejat biex nagħmlu biex insebħu u biex nuru n-nies ukoll li aħna nistgħu bħal mattilhom libsa ġdida għal-birthday party. Madankollu sorsi oħra ta' One News fid-Dar Ċentrali u li huma qrib il-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil li bħalissa qed timbotta lil Bernard Grech bħala żimel tagħha fit-tellieqa għall-kap esprimew ir-rabja tagħhom kif qalulna li din lotja mill-lit il-leminija ta' Delija hija biss mezz ta' kif jinxtraw il-voti għall-elezzjoni tal-kap. Qed iroxx il-bżar issa lejlet elezzjoni għall-kap tal-partit saħaq wieħed wara Bernard Grech. Dikjerazzjoni oħra minn Arrigo li urtat mhux ftit il-fazzjoni ta' kontra Delija kienet dik li permess tal-iskema sigrita ta' ċedoli li tgħaddi baxbax minn taħt il-liġi tal-finanzjament tal-partiti u li minna l-Partit Nazzjonalista ddaħħal kemm xa flus tajba, il-ħaddiema tal-midja tal-Partit Nazzjonalista ser jingħataw żieda fl-aħħar tax-xahar. Il-finanzi minn Jannar sa Ġunju ġbarna ħafna flus, iċ-ċedoli kienu ukoll il-ġbir ta' flus, ġbir ta' fondi il-programmi li għamilna, kollox li għamilna kien suċċess. Kollox. Imma s-salla hemm is-suċċess intom ħadkunu parti minnhom ukoll, kif kontu parti minnhom meta kellna bżonn, ħadkunu parti minnhom ukoll fl-aħħar ta' dan ix-xahar biex nifirħu flimkien għal min.